Is-sejħa l-interess għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista kienet ippubblikata l-ħadd wara nofsinhar fit-tmiem l-ewwel sessjoni tal-Kunsill Ġenerali kif mitlub mill-Istatut tal-Partit. Hekk spjega l-Kummissarju Elettorali Ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Fenek meta kienet jindirizza l-istess sessjoni li tadbidu uffiċjalment għal dan il-proċess wara li l-Kumitat Eżekuttiv sejjaħ il-Kunsill Ġenerali. Fl-interventi għaw Peter Fenek ħeġġeġ l-Kunsilliri fil-Kunsill Ġenerali u l-tesserati fil-Konvenzjoni Ġenerali biex jinformaw ruhom, isegwu u jipparteċipaw f'dan il-proċess. Nħeġġiġkom tipparteċipaw. Proċess li m'għandix dubju li ser segwu, ser tipparteċipaw, ser tinformaw ruhkom u l-Kummissjoni Elettorali fil-jiem li ġejjin ser tagħmel il-parti tagħha u ser tkun qed tikkomunika magħkom sabiex issomkom aġġornati kull wieħed u waħda minnkom ta' dak li se jkun għaddej u dak li se jkun mistenni minnkom. Il-Kummissarju Elettorali Ewlieni tal-Partit Nazzjonalista spjega li f'każ li jkun hemm persuna waħda interessata, il-proċess ikun marbut esklusivament għall Kunsill Ġenerali. Minnaħa l-oħra jekk ikun hemm aktar minn persuna waħda interessata, il-vot finali ikun fidejn it-tesserati wara li l-Kunsill Ġenerali inniżżel ammont ta' kandidati għal tnejn. Il-fażi tal-espressjoni ta' interess tibqa' għaddejja sas-sibt li ġej f'nofsinhar u minn hemm il-lista tal-persuni li jkunu wrew interess tgħaddi għand il-Kummissjoni Kandidati li għandha sa massimu ta' 6 ġimgħat biex tevalwa. La darba jintem dan il-proċess, il-Kummissjoni Elettorali tirċievi r-rapport dwar il-kandidati u minn hemm jinfetaħ il-proċess ta' nomini uffiċjali minn għand dawk li jkunu għaddew b'suċċess il-proċess ta' verifika. Peter Fenek qal li dan il-proċess kollu se jsir bit-trasparenza assoluta. Bil-votazzjoni finali tinżamm fid-dar ċentrali jew anke f'xi każini jew postijiet oħrajn magħżulin mill-Kummissjoni Elettorali. Bil-kandidat irid iġib maġġoranza assoluta biex ikun elett kap tal-partit.